Il-Malta Motorsport Federation appellat biex il-proċess għal-bini ta' Motorsports Track ġdida jitħaffef kemm jista' jkun. Dan wara li l-Gvern lesta l-fażi tas-sejħa l-investituri li għaliha rew interess 5 investituri potenzjali. Fi kliem il-President tal-Malta Motorsport Federation Tonio Cini frott din is-sejħa l-aspettattiva tad-dilettanti tal-motorsport se tkompli tikber kif il-5 investituri kollha għandhom imsieħba magħhom diżinjaturi li jagħmlu faċilitajiet simili ġewwa Abu Dhabi, il-Malasja u r-Russja fost oħrajn. Cini spjega kif dan il-Gvern kien l-ewwel wieħed li ta' widen lix-xewqa li kellha tiġi mresqa quddiem amministrazzjonijiet preċedenti għal dawn l-aħħar 50 sena. Kienet l-ewwel darba fl-istorja li il-leħen tagħna wasal daqshekk fil-quċċata tal-level politiku. Imma nista' ngħid li l-entużjasti tagħna ilhom il-fuq minn 40-50 sena jiġibu nies li huma interessati li jiżviluppaw u flimkien mal-Gvern dan il-proġett. Cini qal li l-faċilità ta' din ix-xorti tkompli żżid il-popolarità ta' pajjiżna fil-qasam tat-turiżmu filwaqt li tagħti post biex bosta Maltin ikabru t-talent tagħhom. Dan anki minħabba l-fatt li pajjiżna diġà għandu persuni mħarġa sew u li diġà rebħu titli internazzjonali f'dixxiplini ta' din ix-xorta. Cini esprima s-sodisfazzjon għal fatt li l-Prim Ministru Joseph Muscat semma din l-inizjattiva waqt sessjoni ta' Gvern li jisma'. Aħna bħala federazzjoni ħadna gost li il-Gvern semma dan il-proġett min jeddu, ġifieri dan ma kienx hemm xi mistoqsija u bniedem, ġifieri l-Onorevoli Prim Ministru semmih min jeddu u għalina huwa ta' sodisfazzjon kbir. Huwa b'dan f'moħħna li l-Federazzjoni qed tappella lill-Gvern biex jaġixxi kemm jista' jkun malajr.